is-somma illi nistgħu nħabbru illi hija naqriżet milli qed inti ġina. Inti qed li l-ewwel 500, badet lek naqra oħra, badet li 600 iktar. Hija 657,150 euro. Din kienet is-somma li ġabar il-Partit Laburista f'maratona ġbir ta' fondi tul il-jum tal-Ħadd, somma li se tiswa mitqlu deb għal kampanja elettorali tal-Partit Laburista. Minn kmien il-Ħadd wara nofsinhar malli bdiet il-maratona ġbir ta' fondi, persuni minn kull saffa tas-soċjetà ħassew li għandhom jersqu l-qudiem u jagħtu donazzjoni tagħhom. Donazzjoni biex issaħħaħ il-ħidma tal-Partit Laburista fil-waqt li għal-bosta donazzjoni fisret sens ta' ringrazzjament għad-differenza li raw f'ħajjithom bi Gvern Laburista. Kien hemm min ressa id-donazzjoni tiegħu b'mod personali fl-istudju Stawan il-Marsa u oħrajn għand il-membri tal-Kumitati tal-Partit Laburista mifruxa f'Malta u Għawdex li ppreżentaw id-donazzjoni tagħhom lill-amministrazzjoni tal-Partit Laburista tard il-Ħadd fil-għaxija. L-enerġija waqt il-maratona ġbir ta' fondi ma qatetx. Min ta' semu jirrispondi telefonati u oħrajn offrew spettaklu lill-udjenza preżenti. Naturalment, l-entużjażmu żdied meta wasal il-Prim Ministru Joseph Muscat. Biex bekk, il-jum tal-Ħadd kien sabiħ ferm għall-Partit Laburista fil-waqt li kienu l-eluf li wieġbu għas-sejħa tal-Partit Laburista fil-mass meeting f'Ħażabbar, oħrajn ħassew li b'donazzjoni anke jekk żgħira setgħu jinvestu għall-futur tagħhom għall-aqwa żmien ta' pajjiżna.